F'24 siegħa saru 9 ispezzjoni f'residenzi li fihom hemm persuni u familji taħt kwarantina mandatorja wara li fl-aħħar jiem kellhom kuntatt ma' persuni morda bil-coronavirus jew persuni li ġew mis-safar. Dawn l-ispezzjonijiet qed jitwettqu mill-Pulizija tal-ALE flimkien ma' spetturi tas-saħħa pubblika u membri tal-Protezzjoni Ċivili. Waqt dawn l-ispezzjonijiet kienu biss 2 li ma nsabux id-dar u nħarġitilhom multa ta' 1,000 euro. One News kien preżenti waqt dawn l-ispezzjonijiet fi 3 irħula differenti fejn osserva l-uffiċjali użaw diversi metodi ta' prekawzjoni biex waqfu l-imxija ta' dan il-virus. Wara li jikkonfermaw li l-persuna tinsab f'dara flimkien mal-familja tagħha, minn distanza l-uffiċjali jwiġbu l-mistoqsijiet li kellhom dawk fi kwarantina. Il-maġġor ta' din it-taqsima spjega li l-Pulizija qegħdin iduru l-indirizzi ta' dawk kollha li ġew f'pajjiżna u qed jaġixxu wkoll fuq rapporti li jaslulhom dwar nies li ma jobdux ir-regoli. Każi li qed iċemplu fl-assess tal-Pulizija jew id-depo tal-Pulizija. Mbagħad tintbagħat email fuq covid19@gov.mt. Nista' ngħidlek li mill-bieraħ sal-lum fuq din l-email daħlu ma' 600 complaint. Qed jiġu ċċekkjati jekk ħansibu li ħajkun hemm infringement se jittieħdu passi awtomatikament. Tenna li l-ispezzjonijiet mhux se jaqtaw u se jissuktaw fis-sigħat u l-jiem li ġejjin kemm f'residenzi kif ukoll f'lukandi. Għal ukoll li l-Pulizija tista' tmur aktar minn darba fl-istess indirizz. Matul il-jum, membri mid-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili ingħataw taħriġ dwar il-biss protettiv u diżinfettant ta' persuni u postijiet kontaminati biex ikunu lesti jassistu bl-aħjar mod f'ċirkostanzi ta' pandemija. Il-Ministru għall-Intern, Sigurtà Nazzjonali u Infurzar tal-Liġi Byron Camilleri ratħajr lill-Pulizija u l-Forzi tal-Ordni kollha li f'dawn il-jiem qed jaħdmu jitfit mal-awtoritajiet tas-saħħa fil-ġlieda kontra t-tixrid tal-COVID-19. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.